L-aħjar imħuħ bl-aħjar invenzjonijiet għandhom jersqu viċin xulxin u jaħdmu flimkien sabiex tinkiteb paġna ġdida għal pajjiżna. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-laqgħa li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ fejn il-Partit Nazzjonalista ippreżenta l-proposti tiegħu għall-qasam tal-enerġija. Preżenti kien hemm ukoll id-deputati Ryan Kallus u Kristi De Bono. Meta indirizza lil Malta Chamber, Bernard Grech saħaq li ħadd waħdu m'għandu soluzzjonijiet għal kollox u għalhekk huwa essenzjali li kulħadd jaħdem għal wieħed li jkollna Malta aħjar u futur isbaħ għal uliedna. Dan il-qafas ta' pjan iridu nagħmluh wieħed ta' suċċess flimkien għal Bernard Grech. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li huwa importanti li mhux biss tkun ġenerata enerġija minn sorsi alternattivi, iżda li jkollna industrija li tkun iktar effiċjenti. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb qal li dan is-suġġett huwa wieħed ferm għal qalb il-Kamra tal-Kummerċ, dan għaliex huwa settur fundamentali ferm għal futur u għall-ekonomija ta' pajjiżna. David Chwiereb qal li huwa importanti li apparti li nkunu effiċjenti hemm bżonn li tkun ġenerata enerġija alternattiva. Il-fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jaħseb u jippjana għal futur ta' Malta jawgura tajjeb ħafna għax turi kemm il-Partit Nazzjonalista għandu s-settur tal-enerġija għal qalbu. Il-pjan tal-Partit Nazzjonalista fis-settur tal-enerġija huwa bbażat fuq 6 pilastri, proposti li huma l-punt ta' tluq u mhux tal-wasla, fejn il-Partit Nazzjonalista lest illi jisma' l-idejat ta' kulħadd.